Il-preżentatur tal-Midja Laburista Karl Stanjo Navarra ingħata aktar minn 60,000 euro f'direct orders mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fl-aħħar 3 snin biss ta' tmexxija ta' Joseph Muscat. F'risposta li tal-Prim Ministru Robert Abela għal mistoqsija parlamentari mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Claudette Buttigieg, ir-riżulta li bejn l-2017 u l-2019 biss Stanjo Navarra ngħata direct order ta' 21,600 euro mill-Prim Ministru kull sena. Madankollu mhux ċar għaliex ingħata dawn id-direct orders. Fl-2006 Stanjo Navarra twaqqaf minn impjegat ta' Media.Link Communications u minn hemm beda kampanja qalila kontra l-Partit Nazzjonalista u l-medja tiegħu sakemm fl-aħħar snin spiċċa impjegat tal-Midja Laburista bi programm ta' propaganda ta' kuljum. Fl-aħħar tal-2019, fil-qalba tal-kriżi politika li waslet għar-riżenja ta' Muscat minn Prim Ministru, Karl Stanjo Navarra kien saħansitra appella lis segwaċi tiegħu biex jixalu xemma fit-tieqa b'appoġġ għal mexxej Laburista ta' dak iż-żmien. Minn barra dawn id-direct orders, matul is-snin li Muscat kien Prim Ministru, il-preżentatur Laburista kien ingħata wkoll diversi karigi għoljin fosthom ir-ruoli supposta konsulenza jew ta' relazzjonijiet pubbliċi fit-Transport Malta, fl-Air Malta u fil-Malta Enterprise. F'Ottubru tal-2016, 8 xhur qabel ir-rebħa elettorali ta' Muscat fl-2017, Karl Stanjo Navarra kien iffaċċja d-digriet mill-bord li regola l-kirjiet biex iħallas 20,400 euro li kumpanija privata f'kirjiet li ma ħallax għal penthouse f'San Ġiljan. U f'Mejju tal-2017, xahar biss qabel l-istess elezzjoni ġenerali, il-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia kienet żvelat fuq is-sit tagħha li Karl Stanjo Navarra għandu storja ta' 24 sena b'akkużi ta' frodi, bat minnhom saħansitra ikkonfermati bil-qorti. Sa dan it-tant, fil-lista preżentata wara l-mistoqsija parlamentari ta' Claudette Buttigieg li tlaħħaq il-total ta' kważi 6 miljun euro mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fi 3 snin, tinkludi wkoll persuni oħrajn u entitajiet qrib ħafna tal-Partit Laburista li wkoll ingħataw direct orders fl-aħħar 3 snin ta' tmexxija ta' Muscat. Fost dawn Patrick Dalli, ir-raġel tal-eks Ministru Laburista Helena Dalli, Veronique Dalli, oħt l-MP Laburista Miriam Dalli, l-Uffiċċju Legali tal-istess Veronique Dalli u anke Nexia Biti. Minnaħa tiegħu l-eks Prim Ministru Muscat issa ntażel mill-Prim Ministru attwali Robert Abela biex itih konsulenzi dwar l-ekonomija.